Fu Red Carpet għanna sal Clara Juice li interpretat il-parti ta' Sharon Bujaja, il-mara ta' Simon fil-film Sim Charlie, t-nċelebraw Red Carpet jaw il-lejla. Claire, lejla tajba lilek, nafli kellek ħafna u ħafna jiem ta' filming f'dan il-film, pero interessanti f'sit il-fat kif sirtaf meta ċemplu lek għall-audition. Kien diġa kont rajt xi trailer diġa u xejk u ċemplu lek biex tagħmel audition u inti ħsibt li l-film diġa kien sar. Fil-fatt, fil-fatt dik kienet sorpriża li għax jiena meta rajt it-trailer li kien xi sentejn qabel, dak kulma kien it-teaser trailer għall-film. Allura meta speċi ċemplu li biex nagħmel del party, għad żgur żgur ħammur għal din l-audition, għad tax jekk hemm parti li vera xtaqt nagħmel kienet din daqskemm kont mhux ħabba l-parti biss, imma daqskemm kont rajt it-trailer kien diġà ġibidni. Allora kienet opportunità mill-ewwel eċitanti. Ovvjament kienet waħda minn dawk li mal-li għamilt l-audition imbagħad vera kważi xtaqt il-parti, imma qatt kwieta qatt nistenna mbagħad batwali għat-tieni audition, mort għat-tieni audition, irġajt għamilt dak li stajt. Mbagħad meta fl-aħħar irġibejt it-telefon għata li ħadt il-parti qatt okej mela. Ċerinti għaj kellek diversi xeni drammatiċi ħafna waqt dan il-waqt il-filming tal-film. Affettwaw lek il-ħajja personaliti għak jew once li mbagħad kien kont tiqaf mill-filming kont tkompli mill-ħajja normali? Le, fil-fatt dawk il-jim tal-filming tant kienu intensi li kieni konna ix-shoots li jibdew l-erba l-ħamsa ta' filgħodu sa' flaxija, jiġifieri ma qas kelli ħajja normali f'dawk iż-żminijiet u minħabba l-intensità tal-party kważi laqqas ritt ikollix naqsam ħafna mat-tifel il-verità. Kont inkun emozzjonata ħafna, allura ma kontx nixtieq ngħaddi dik it-tip ta' enerġija lit-tifel. Li kienet kellu bis-sitt xhur dak iż-żmien, imma tajjeb li ngħid li qabel ma wasalt għal dan għal din il-fażi kont diġà għamilt pjan sew mal-mami, mar-raġel, mad-dadi ovvja, illi wkoll kienu support jawni u kienu jafu x-xedju l-intensa u kien grazzi għalihom li stajt nagħmel dil-parti.